Fl-aħħar jiem 6,000 bidwi f'pajjiżna rċevew l-applikazzjoni biex ikunu jistgħu jieħdu l-pagamenti li bkollox jammontaw għal madwar 9 miljun u 500,000 euro. Fost dawn il-pagamenti hemm dawk li raħħala li jrabbu l-baqar, in-naġ u l-mos se jirċievu għotja sa massimu ta' 15,000 euro bħala għajnuna temporanja lir raħħala affettwati b'mod partikolari mill-impatt tal-gwerra fl-Ukrajna. Dan wara li fil-ġimgħat li għaddew il-Kummissjoni Ewropea approvat miżura li ġiet ippreżentata minn Malta. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru responsabbli mill-Agrikoltura Anton Refalo u mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet. F'din il-konferenza tħabbar il-ftuħ ta' numru ta' applikazzjonijiet għal skemi finanzjarji differenti indirizzati lejn il-bdiewa u r-raħħala. Dawn il-miżuri għamlu parti mill-programm tal-iżvilupp rurali li issa qed jasal fit-tmiemu, kif ukoll il-pjan strateġiku tal-Politika Agrikola Komuni għal Malta li se jkopri snin bejn l-2023 u l-2027 u li b'kollox hemm allokat madwar 167 miljun euro. Il-Ministru Refalo semma li fost dawn l-iskemi hemm dawk indirizzati biex iħeġġu bdiewa u raħħala żgħażagħ ikomplu f'dan is-settur u anki dawk immirati lejn prattiċi li huma ta' benefiċċju għall-ambjent. Nidejna diversi skemi f'ammont totali ta' mhux inqas minn 9 miljun u nofs euro f'pagamenti diretti lill-bdiewa u r-raħħala tagħna u kommessi li fil-futur inkomplu ngħinu iktar lill-bdiewa u r-raħħala tagħna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Bonnet sostna li l-fondi Ewropej huma fondi tan-nies u l-Gvern irid li aktar nies jagħmlu użu minn dawn il-fondi biex aktar proġetti jieħdu l-ħajja. Biex ikunu jistgħu jagħmlu tajjeb għall-impatti tal-ispejjeż li għandhom kif ukoll kemm marbutin kemm mal-annimali u mal-art ikunu jistgħu jieħdu dawn il-flus biex ikomplu jkabru l-investiment tagħhom. Ħanibqgħu għaddejjin bdejna bil-programm ġdid u ovvjament il-qudiem anke se nħabbru kif se nissemplifikaw l-aċċess għall fondi Ewropej biex nagħmlu iktar faċli għall bdiewa u r-raħħala tagħna biex dawn il-flus jieħduhom bekk is-settur agrikolu tagħna ikompli jikber.